ċaħġa li t-għallani li zgur ma t-ġiġ minni. I dak ix-xar illi jinġama fid-drejn. Dak. Dak huwa xi ħaġa li ġenninni jiena. Issa taf li jiena li hija sport dak. Kemm nieħu gost naqbad mid-drejn. Issa Sander kont tajt device inti. Dak isu tifel, isu tifel aħdar. Ħafna ponu tiegħek. Tniżlu. Tniżlu u qed ngħidlek issa jiena għandi l-mara u t-tifla. Dak huma ta' tiftaħ id-drejn ta' taħt is-sink. Oh my god! Niġenerali. I'm not saying like my intention. I'm not saying dak hija xi ġralu. Ascoltajt nitfaħda bl-Ingliż hekk jagħmlu. Jekk taraw l-istazzjonijiet l-oħra hekk jagħmlu. Alla volja jkunu ħamal li mawx ma jitfaqgħu lek dik il-waħda. Aboli sa ġabrun kollha f'post wieħed. Għadhom ġejjejn imma għadhom ġejjejn għadhom sejjejn. Skont serejt. Taf, ma jdejqnix jena, dik il-ġlata, ma ġlata, dik il-ġlata. Issa taf li l-ħar darba kellna blockage, l-istess għad għamintna l-pompa biex jomfuk bida joqqafnek t-ħu pieċirna. Dik, xajdu la dik. Plunger, sa. Xajdu la dik. Dik il-plunger, l-Inglis. Plunger jajdu. Bil-Inglis, sucker. Le, bil-Malti raġu. Aw, san, issa mbatti skanta. Esempju, biex namel dak il-proċedura ta' xar niddejja. Issa mbagħad jiena dar darba fil president dik dar antika kont tissefet is-sistema ta' drenaġġ. U kien ġi wieħed. U inti għandek l-esperjenza. U kien ġi wieħed san. U fetaħieli dik. Fetaħieli dak il-ġewġ tappijiet għamilli għal 95. Dik id-dar dar mia l-prezz. 95 ju għal-na. U taġa u tajta li għamil. Nitfaj li barmin il-ma. Mur fleċjali, orajt, tajjeb, tajjeb. Nġek xie bitaj euro għarinno. Dit il-dajno li fil-garax, iħul mara kellu dawk li torbotom. Għallu għastat namela jien. Dawk li ta' nġi nejn ek xaħġa li nħuħu snab. Kull darba li nħuħu. Ja, għahna esperienza b'vassan. Kull darba li namela najt. Frankajn 95 euros.